kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li ħerġaluna li triq ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-mulej illum din il-liturġija jarrafna li hu dejjem lest li jaħfer u jarrafna wkoll illi jistidinna biex nikkonvertu, speċjalment meta narfu in-nuqqasijiet tagħna. Ejjew biex tiċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa, narfu in-nuqqasijiet tagħna, d-djufijiet tagħna, d-dnub tagħna u nitolbuh maħfra. U għalhekk ngħidu flimkien nistqar Alla li jista' kollox u li l-komut li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamit u billi ħallejt birrieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu u l-qaddisin kollha, lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-qudisa din nofruha għal Giuseppe, Margherita u Joseph Camilleri. Nitolbu. U Alla, bil-grazzja tiegħek li ma bħala, aħna nistanew b'kull barka. Għatina li warbu l-modi tagħna u nibdew ħajja ġdida, ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjusa tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal-mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom għalgħu fuqi jiena m'għamilt xejn. U Alla sama it-talba tagħha. Huma sejrin biha l-mewt. Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jisħarsu leħ. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nista' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn Lut Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu sewwa? Erġgħu lura fejn issir il-ħaq, għax dawn taw xhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd raġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: ejja qgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tajt, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel għalilhom: ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: int li xjeħt fih żunitek, sa fl-aħħar nubitek tal-imod laħquk.
Dawk id-nobit li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal toqtolx lil minu bl-ħtija u l-bniedem sewwa, issa għajdli ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U qallu, taħt siġra tad-deru, qallu Daniel, sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni minn Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lil ieħor. Qallu, jan nisel il-Kananin u mhux mill-Lut. Il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u ma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn ulied Ġuda ma qaditx ħżunietkom. Għajdli, mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu wieġeb, taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, inti wkoll b'din il-kidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna bix-xabla f'idu biex iħanxarlek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġema kollha għajtet bleħen wieħed u birku lil Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ ixjuħ għax bi klimhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom riedu jagħmlu lil ħadd ieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar dem l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr il-Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba li sem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq il-mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-aslux tiegħek huma jwensuni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kaċċi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Glorja lek Kristu. Glorja lek Kristu. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ imma l-għada qabel is-sebb reġa' mar it-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittiba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè
ordnarna biex nisa bħal dawn inħaġġuhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli ikollhom fuq ex jixluh. Imma Ġesu baxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħih fit-trab. U lil dawk baqgħu jistaqsuh. Qam dritt u għalilhom: min foskom huwa bla dnub, jitfa' hu l-ewwel ġebla, u reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor. Ibda mixjuh u Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wieqaf fin-nofs. Qam dritt u għalilha: dawk fejn huma mara? Ħadd minnhom ma kkondannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Għalilha Ġesu: mela anqas jien ma nikkondannak, mur u millun il-qudiem tiddibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Kemm huma sbieħ il-qari matul dan iż-żmien tar-Randan fejn juruna min huwa Alla tagħna u fl-istess ħin juruna wkoll x'tip ta' nsara aħna. Fil-Vanġelu tal-lum nistgħu naraw 3 punti interessanti għal minu naħseb fir-riflessjoni tiegħi u magħkom. Hemm minn ġenb il-djufija tal-bniedem. Mbagħad hemm il-ħnina u l-maħfra ta' Alla, u mbagħad ukoll stedina għal konverzjoni. Id-djufija tal-bniedem. Min mhux midneb ma jistax jgħix, għax aħna lkoll midinbin. U l-miżerja tagħna, id-djufija tagħna tista' tkun ta' kull tip. Ġesu għandu qudiemu mhix dik il-mara biss li nqabdet f'adulterju, imma anke il-Fariżej illi fi ħżunithom fl-intenzjoni tagħhom ridu jsibu mod biex jikkondannaw il-ġust, il-Kristu. U Ġesu quddiem din id-djufija min-naħa ta' din il-mara u tal-Fariżej għandu kelma ta' mħabba, ta' ħnina, ta' maħfra. U kif narawha? L-ewwel x'ħin dawn ġibu din il-mara qalu li din għandha tiġi imħaġġa. Hekk naqraw skont il-liġi ta' Mosè. U għaliex fil-liġi ta' Mosè isemmu biss il-mara? Ma kienx hemm ukoll raġel magħha li ddimnet. Imma insomma dik kienet użanza tagħhom, kienu jikkondannaw biss il-mara għax kienu jaħsbu illi hi kienet iġġibu fit-tentazzjoni. Ma dan riflessjoni sekundarja ma tinteressanix. Jinteressana illi Ġesu l-ewwel qal lill-mara, qal lill-Fariżej: minu mingħajr dnub jixħet l-ewwel ġebla. U Ġesu b'dan il-mod kif tkellem magħhom ma rridx jikkondannahom, kellu raġun biex jikkondannahom, imma ma rridx. Ried jurihom illi hu jaf li huma medinbin. U fejn nafu? Issa Ġesu x'kiteb fuq it-trab ħadd ma jaf, imma xi studjusi jaħsbu li seta' kiteb xi kliem mill-Iskrittura fejn juru l-imħabba u l-ħnina ta' Alla. U huma li kienu jafu l-Iskrittura indunaw x'kien qed jgħidilhom dik il-kliem. U mbagħad x'kien ġibhom fil-prova għallhom jekk tarfu li Alla huwa ħanin, istintom sa tagħmlu. Ma kkondannawiex. Qabdu u telqu. U dik skont dawn il-studjusi huwa sinjal ta' konversjoni ta' dawn il-Fariżej. Jekk ma xti konversjoni,
kienet opportunità li jarfu n-nuqqasijiet tagħna u jduru lejn imħabba u l-ħnina ta' Alla. Mbagħad il-midimma Alla ħadd ma kkondannak wanqas jien. Alla mur hawnhekk imbagħad qalla mur u tidnibx iżjed. Din hija stidina kbira għal konversjoni tal-mara. Issa hemmhekk il-mara li marret quddiem din il-kelma ta' Ġesu tidnibx iżjed mhijiex wegħda. Kif pereżempju aħna fl-att tal-indiema, speċjalment dik antika, hemm ma nagħmilx iżjed millun il-quddiem id-dnub. Ma nistgħux inwejdu lil Alla ma nidinbux. Tafx nistgħu nwejdu il-fidi tagħna, it-tama tagħna fl-imħabba u fil-ħnina tal-Alla. Dik iva. Għax hekk nemmnu fil-imħabba tal-Alla u fil-maħfra tal-Alla nagħmlu minn kollox biex ma nidinbux. Imma wejda ma nistgħux. Però Ġesu jaf li ma nistgħux u għalhekk ħallina s-sagramenti, ħallina l-Knisja, ħallina rar biex meta nerġgħu naqgħu, nerġgħu nqumu. Bħalma Ġesu waqgħet li d-darbiet u għam fil-passjoni tiegħu, anki aħna fid-djufijiet tagħna naqgħu. Imma grazzja kbira jekk ikollna l-kuraġġ inqumu u nitolbuh maghfra u narfu li żbaljajna. Allura ejja weżja żmien biex f'dan iż-żmien tar-Randan li baqa' ftit qabel il-ġimgħa mqazza nagħmlu minn kollox biex insibu l-mod kif nagħmlu rara sura ta' nies. Mhux l-aħħar sekonda qabel il-quddisa. Biex ikollna ċans nirriflettu nitkellmu mas-saċerdot u nuħdu xi parir għaliex il-Knisja permezz ta' dawn is-sagramenti tenna ngħixu ħajja qaddisa. Allura ejjew insaħħu l-fidi tagħna u t-tama tagħna fil-ħnina kbira ta' Alla. Qumu bil-wieqfa u rresqu t-talb tagħna lill-Mulej. Nitolbu għall-Knisja midimba u qaddisa fl-istess ħin biex titlob f'insistenza id-don tal-maħfra għall-ulida nitolbu. Għal minu responsabbli mill-ġustizzja biex jaqdi dmiru bl-onestà u mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd nitolbu. Għal-familji li huma mifrudin minħabba nuqqas ta' qbil u ta' fedeltà jew kaġun ta' divorzju biex isibu il-kuraġġ jerġgħu jibdew nitolbu. Għalina hawnhekk preżenti u permezz ta' mezzi soċjali biex inqumu mid-dnu u nimxu bil-ferħ wara Kristu li hu id-dawl għal ħajjitna nitolbu. Għal-morda, speċjalment dawk li huma waħedhom, għal dawk li jitolbuna hawnhekk f'dan is-santwarju biex nitolbu għalihom biex f'dan iż-żmien tal-Randan u tal-Għid isibu l-faraġ fil-imħabba ta' Alla l-Missier li bagħatna lill-Ibnu Ġesu nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché nella celebrazione liturgica possiamo sperimentare la misericordia e il perdono di Dio, affinché noi possiamo trovare il coraggio di una strada della conversione per ritornare con cuore sincero, un cuore nuovo al Signore. Preghiamo, nitolbu. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. U Alla missirna, Ibnek Ġesu ġe fid-dinja mhux biex jagħmel ħaq minna imma biex bih is-salva. Għati lilna midinbin id-don tal-maħfra biex nimxu fid-dawl tal-verità u tal-ħnina bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina nitolbuk mulej li jaħna u niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek, nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna, imnatfa bil-midnub tagħna bil-grazzja tiegħek, bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-qawmien li bija ibnek salvana u il-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet, jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru u nistqarru il-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġu l-qaddisin ifaħruk għal dejjem u għalhekk flimkien magħhom ilqa' t-talb tagħna u t-tifħir waqt li bil-ħabba nifrulek u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Wasalna fil-għoli ta' smawet. Mbirek binġej fisem il-mulej. Wasalna fil-għoli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intu salvatur tad-dinja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodurek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu qaddis kollu tiegħek. Ftakar f'ħutna Giuseppe, Margherita u Joseph Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din dinja.
Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, ftakar fil-mejtin kollha u daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja kbira, fil-ħnina kbira ta' Alla l-missier, nitolbuh kif għallimna ibnu Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fid-ġrib iżda rizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba il-ħnina tiegħek il-paċi fi żmina biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li int trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla li tneħħilni. Danu Ġesu, danu l-ħarruf t'Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħen jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu skur għadwan zid, iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fistħal kiku ma konċ tijajn tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżdan hobbok
qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwartab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu, is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa ta' mħabtek. Għamel li bijom meħilsu dejjem mill-ġibda ħażina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejh bil-mħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Qabel il-barka ngħidu talba l-Madonna ta' Binu biex tħarrisna, speċjalment biex narfu kemm huwa Alla kbir fil-ħnina tiegħu fl-istidina li għamlilna għall-konversjoni biex nibdew dejjem ħajja ġdida wara il-waqgħat tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' iberikkom Alla u jħariskom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salib imden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blunġieħ mitmuħa, nifet sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja jifniħa. Ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna, ħamel int li r-ruħ tista'